Kien faċli illi tħobbu lil Patri Pawl għaliex hu kien iħobb bħarsa ħanina tal-mulej bit-tbissima illi kienet għal kulħadd. Kien dan il-mod illi bih iddiskriva lil Monsinjur Pawlu Cremona l-Arċisqof Charles Scicluna meta wassal l-omelija waqt il-funeral solenni illi sar fil-Konkatedral ta' San Ġwan quddiem knisja illi kienet ippakkjata bin-nies. Fosthom ħafna patrijiet u saċerdoti illi tul is-snin ħadmu mill-qrib ma' Monsinjur Cremona, jew li kienu saħansitra ġew ordnati saċerdoti minnu stess. Fil-messaġġ illi wassal l-Arċisqof ta' Malta tkellem dwar frażi partikolari li se tibqa' f'moħħ kulħadd. Ħabbejtkom u intom ħabbejtuni. U skopra wkoll li l-poplu irrisponda l-imħabba tiegħu b'imħabba kbira. U verament kienet toħroġ minn qalbu dik il-kelma żgħiża li biha nibqgħu niftakruh. Ħabbejtkom u ħabbejtuni. Kienet faċli tħobb lil Patri Pawl għax hu kien imħabba. Kien għal kull wieħed waħda minna laqa sabiħa ma' persuna li fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tbattlet minna nnifisha u ħalliet lill-Alla jgħix fiha. Bl-Arċisqof Scicluna jispjega li Patri Pawl Cremona kien bniedem ta' qalb tajba, bniedem ta' qalb safja. Pawlu Cremona kien tassew bniedem ta' qalb ħelwa u umli. Aħna nirringrazzjaw l-Alla li laqana miegħu. Il-mulej sejjaħlu biex ikun parti mill-familja Dominikana. U din il-vokazzjoni saret inseparabbli minn kien l-Arċisqof Pawlu. Fl-omelija illi wassal waqt il-funeral, l-Arċisqof Scicluna ddeskriva lil Pawlu Cremona bħala xut tal-ħnina ta' Alla, fejn fakkar li fil-jum tal-ordinazzjoni tiegħu ftakar f'qaddis illi kien jammira ħafna u anka semma l-fatt li l-ħidma tiegħu ħalliha f'idejn Alla li għażlu sabiex ikun Arċisqof ta' pajjiżna. Jiena ma fittixx jew xtaqt dan il-misteru tiegħi. Il-mulej għażilni. Imislilu li jagħti in-nuqqasijiet tiegħi u jimla il-limitazzjonijiet tiegħi. Jiena nħoss u naf li jien bla saħħa u mhux kapaċi. Raġuni oħra biex nibqa' umli, ħafna umli. U spjega wkoll li aħna xhieda tal-ftehim li jagħmel fil-jum tal-ordinazzjoni tiegħu ftehim il għex b'fedeltà kbira. L-Arċisqof Pawlu qatt ma staħa mid-djufija tiegħu. U dik kienet il-qawwa tiegħu. Dik kienet ix-xhieda tiegħu. Il-mulej li jaħdem ħwejjeġ kbar bina għodda mażula imma umli u dajfa. Monsinjur Arċisqof spjega li d-bissima ta' Pawlu Cremona kienet għal kulħadd, waħda ta' fejqan u waqda fejn huwa sellem lill-Arċisqof Emeritu bil-kliem tiegħu stess. Inħeġġeġ kiteb u qal fl-2007 lil kull wieħed waħda minnkom dawk li qegħdin preżenti hawn. Iżda wkoll lil dawk li huma fid-djarhom biex tgħinuni bit-talb u bil-ħidma nisranija tagħhom. Nitlob lil koppji miż-żewġin biex flimkien mat-tfal tagħhom jitolbu għalija. Nitlob liż-żgħażagħ biex ifittxu wkoll il-ferħ li jaqdu lill-mulej fiż-żożija tagħhom. Nitlob lill-morda biex jaqdu d-batija tagħhom mas-salib u l-qawmien ta' Ġesu. Nitlob lil kull membru tal-Knisja biex ikun qrib tiegħi.
f'dan il-vjaġġ.